Frammenti ta' għadam preistoriċi ta' ippopotami, il-junfant u lupu instabu b'kombinazzjoni waqt li kien qiegħed jitħejja pajsaġġ ta' informazzjoni bejn tliet terien qrib Għar Dalam. F'konferenza tal-aħbarijiet intqal li s-sejba saret waqt investigazzjonijiet arkeoloġiċi minn Heritage Malta f'Mejju li għadda bil-kuratur John Borch jispjega kif instabu għadd ta' frammenti ta' għadam żgħar f'kamra mġarrfa li tinsab fil-qrib ta' Għar Dalam. Qal li waqt it-tneħħija ta' siġar aljeni instab ukoll bieb oriġinali tal-kamra. Qal li minn studji preliminari ħareġ li l-kamra kienet mimlija b'tip ta' ħamrija differenti li ġew skavati mill-lar. Spjega kif l-aktar ħaġa interessanti f'din is-sejba hi l-fatt li nstabu frammenti ta' għadam ta' lupu, sejba li qed titqis mhix tas-soltu hekk kif rari jinstabu biċċiet ta' annimali karnivori. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici għamel referenza wkoll għal numru ta' studji oħra li qed jiġu ppjanati li jiffurmaw parti minn proġett ikbar maħsub biex joħloq aċċessibilità fiżika u intellettwali bejn Għar Dalam ta' kaċċatura b'Borċ in-Nadur u siti oħra fil-qrib. Dan is-sit ta' Għar Dalam f'Birzebbuġa huwa wieħed mill-iktar siti kruċjali li għandna biex nitalmu iktar dwar l-istorja ta' pajjiżna u fil-fatt jirriżulta li għad hemm skoperti li qed jiġu missjuba propju f'dan is-sit fil-fatt hemm tim ta' esperti ta' Heritage Malta u Sovratendenza li jaħdmu flimkien sabiex naraw iktar dwar dawn l-affarijiet storiċi importanti ħafna li hawn f'Għar Dalam. Il-Ministru Bonnici żied jgħid li l-Gvern qed jikkunsidra faċilitajiet ġodda għal viżitaturi u strateġiji ġodda ta' interpretazzjoni kemm għal Għar Dalam u kemm mas-siti fil-qrib. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.